Żewġ tirġiel Maltin li kienu abbord id-dajsa li minnant remew madwar 700,000 euro fi flus kontanti u pakkjati fil-boros u basktijiet tal-plastik fil-baħar qrib Ragusa fi Sqallija war li din wafqet bi ħsarat u li kienu għadhom mhux magħrufa ġew identifikati bħala Jeffrey Kassar u Sage Gauci. Rapporti l-ġimgħa l-oħra qalu li d-dajsa wafqet ftit il-barra mill-kosta ta' Kassuzze f'Ragusa minħabba ħsarat fil-magna u qabel waslu l-awtoritajiet Taljani fuq il-post intefgħu fil-baħar il-pakketti bil-flus li spiċċaw ukoll jinġabru minn terzi wara li l-kurrent ġarhom lejn bajja fil-viċin. Rapport fit-Times l-erba' qal li Kassar u Gauci huma magħrufin sew mal-pulizija u fil-passat iffaċċjaw akkużi b'rabta ma' droga. It-tielet raġel abbord li usit id-dajsa stess kien diġà identifikat mill-midja Taljana bħala Owen Jones, sprejer minn ħal-qormi. Mill-inqas tnejn mill-adulti kienu arrestati fil-pront mill-awtoritajiet Taljani dakinhar fil-każ fl-aħħar ta' Lulju li għadda. Iżda nħelsu ftit wara. Skont rapporti fil-midja, l-irġiel li nataw libertà kundizzjonata u ritornaw f'pajjiżna għalkemm tfajjel ta' 13-il sena li wkoll kien magħhom u aktar xuwi ben Jeffrey Kassar għadu miżmum mill-awtoritajiet Taljani. Anke d-dajsa għadha konfiskata. One News kien irrapporta li wieħed mill-irġieli u mill-mellieħa kien għadu qed jiġi mfittex. War li nhar il-ħadd l-avukat Franco De Bono li qed jirrappreżenta lil Jones fil-każ għal il-klijent tiegħu ma kellu xejn x'jaqsam mal-flus in kwistjoni, Gauci permezz tal-avukat tiegħu ċaħat mat-Times li kien involut. Il-gazzetta wkoll qalet li kien għadu ma sarx kuntatt mal-avukat ta' Kassar u lanqas hu magħruf jekk l-awtoritajiet Taljani għadhom xi fitxuh brabta mal-każ. It-Times tennit li Kassar għandu rekord kriminali twil li inkludi każi ta' ser, frodi u traffikar ta' droga. Fl-2012 u kien ikkundannat sentejn ħabs war li ammetta li froda mara biex tara għodda b'valur ta' kważi 7,000 euro. Aktar tard ingħata sentenza oħra ta' 14-il xahar ħabs war li nstab ħati li saraq minn magni tal-lob tal-azzard f'Buġibba. 6 snin ilu kien tressaq fil-qorti fuq akkużi ta' traffikar ta' droga u ħasil ta' flus. War li nstab fil-pussess ta' 5 kilogrammi kannabis u 10,000 euro fi flus kontanti. Aktar riċenti, tressaq fuq każ ieħor ta' droga wara rejd li sar fil-proprjetà tiegħu fil-Mellieħa f'Lulju tal-2025 fejn allegatament instabet kwantità ta' droga. Jirriżulta li Kassar kien fuq libertà proviżorja għalkemm matul is-snin instab diversi drabi ħati li kiser il-kundizzjonijiet imposti fuqu. Jirriżulta li Gauci wkoll għandu passat kriminali relatat ma' droga. F'April tal-2018, meta kellu biss 18-il sena, inqabad b'10 kilogrammi kannabis u ammonti żgħar ta' eroina u kokaina u kien ammetta l-akkużi u fl-2021 ġie kkundannat 12-il sena ħabs. Xahar biss wara li tressa akkużat fil-qorti fl-2018, Gauci kien ukoll involut f'inċident li ġibet ħafna attenzjoni meta filmati fuq il-midja soċjali wrew sewwieq jiġri warajh bil-karozza u jolqtu darbtejn allegatament għax kien ta' nar lil bib tad-dar tiegħu.